il-father confessor. Qed nitkara qabduna mpaċċbċu ma ġara xejta. Imma ma nistax ma nkellmux, ovvjament. Dan huwa kien lecturer tiegħi għal ftit żmien kont nissaħħar nisimgħu jitkellem u ovvjament kif ġie ħadd peċi u qed nirrakkuntaw qed jiġri l-università bħalissa. Qed jiġri. Qed jiġri ħafna affarijiet. Il-punt huwa da, l-università baqgħet sejra. Ftit kliem. L-istudenti fatt għadni kif għamilt għaxja vox pop għall-istudenti tagħna biex nara kif ħossuhom. U il-maġġor parti kuntenti bil-lectures. Imma ovvjament mhumiex kuntenti bil-fatt li mhux jiltaqgħu ma' sħabhom. Ovvjament il-problemi psikoloġiċi huma kbar, allura jitolbuni laqat regolarment. U jiena ma niddejjaqx ovvjament. Imma spiċċajt il-ħin kollu tiegħi daqqa mmexxi bħala kap ta' dipartiment loġikament. Barra li torganizza l-lectures l-affarijiet kollha, tieħu ħsieb pastoral care kważi tal-istudenti. Marelli. Mhux ovvjament jekk hemm problemi psikoloġiċi, eċetera, dak nirreferuhom lill-counselors għax għandna grupp ta' counselors tajbin l-università. Imma f'affarijiet oħrajn, jtisibuhom mitlufin. U ssib il-ħin il-bambimija. Jiena naħu pjaċir nsegwik fuq Facebook, naħu pjaċir naqra l-istatuses tiegħek bħalma kont dejjem, nammira ħafna x-xogħol li tagħmel, nammira ħafna illi tella u l-illustrazzjonijiet li huma vera meaningful. Tiġbet għajr nies imma dik hija sabiħ tal-karattru tiegħek. Inti dejjem hekk kont u dejjem sibt il-pożittiv, challenges ikollna dejjem fil-ħajja. Dak li jkun dejjem jaf fejn hu qiegħed miegħi, jgħid ngħidu hekk. Iva, vera. Inti ilek tafni snin issa ili nafek, ili nafek. Tafni true ups and downs. U ssib il-ħin tikteb il-kodba tfal ukoll. Għajdilna daqsxejn. Il-kitba tfal minn dejjem kienet biex għalet mħabba kbira għalija. Minn dejjem. Għalkemm għandi ħafna kodba l-kbar ukoll, imma kodba tfal jibqgħu punt sfida kbira għaliex ta' 63 sena. Qed nikteb kodba li qed jaqrawhom tfal ta' 10 snin u 10 sena. Ta' li inti allura mhux biżżejjed li jaqrawhom, importanti għalija li jieħdu gost ħafna bihom. U milli rajna mill-ewwel professur Asfur, il kon ktibtu wara 6 snin. Fil-fatt għandna xi illustrations ukoll ħankunu nistgħu narawhom. Konti li 6 snin ma nikteb tibat tfal, tinti tafni klir, jiena mħabbat ħafna kontinuament. Daqqa xi exhibition l-emmulaw, daqqa xi poeżiji, daqqa xi romanz, daqqa xi ħaġa oħra, ma dejjem għaddej. U konti li ma nikteb tibat tfal, u ktibt il-professur Asfur bħala fantazija ħelwa ta' rid noħloq karattru illi fil-letteratura barranija tfal hemm ħafna minnhom il-professur eċċentriku. L-inventur eċċentriku, dak li kapaċi jivvinta kollox, taf xi rid ngħid. Mela. Eżatt, tant huwa fabbli huwa ħelu, ix-xeħta tiegħu hija kartuni ħafna l bekk fil-fatt qegħdin penġihom forma ta' cartoons. Fatt l-ewwel meta bdejt il-professur Asfur, qabel ma bdejt ktibt l-ewwel kelma kont ġa penġejtu. U bid-dera tfal oġobhom. Oġobhom f'tali mod illi l-ewwel ktieb inbih kollu kellu reġa' stampa. Mela. U kont diġà meta spiċċajt l-ewwel kont ġa bdejt nikteb it-tieni wieħed, imma mbagħad kellha ħafna x'nagħmel, ktib chapter daqshekk. Chris Satlu qedna għalli aħna naraw l-qudiem speċjala. Meta ovvjament reġa' stampa l-ewwel ktieb, għalli dak it-tieni ktieb l-estejtu qatlu ktib taqsima, qatlu tieni ftit xhur. U ovvjament kienet lena tiegħi li nerġa' nidħol fil-qalba tal-professur u nivvinta u nagħmel. Di darba daħħal professur mara wkoll, kienet importanti ħafna dik. Għaliex jiena nikteb il-ktieb, irrealizzajt, ħarġet riċerka mill-Ingilterra, illi bil-kodba bl-Ingliż kollha tax-xjenza, terz biss tal-rappreżentazzjoni tal-professuri biex tal-inventuri tax-xjenzjati huma nisa. Allura, u realizzajt daqqa waħda għalkemm kandi l-ebda riċerka illi naħseb jien li fil-letteratura tfal Maltija iktar u iktar. Għandna bżonn. Allura tħan indaħlu xi ħadd sura ta' niesha. Proset. U hija ħelwa ħafna żverġi karattru ħelu fabbli, vadiri intelligentissima ovvjament, eċċentrika daqs il-professur Asfur ovvjament. Xi ġmiel. Kif x'inhi ċ-challenge għax nimmaġina li hija challenge biex tikteb ħadd li x'inti orrajt inti kbir, adult, tista' taqra ħafna. X'inhi ċ-challenge ma biex tikteb u żommu relevanti għat-tfal tal-lum il-ġurnata li m'għadhomx bil-mentalità ta' meta kont żgħira jien. Ekku, Klir, żewġ affarijiet. L-ewwel nett, ovvjament, jien ġej mill-komunikazzjoni. Jiena xogħli huwa dak, nikkomunika xogħli u tista' seħħa li komunikatur professjonali. Dik hija ħaġa importanti ħafna għalija. Ovvjament jiena nistudja wkoll x'qed jiġri fid-dinja tal-komunikazzjoni. Loġikament, parti minn xogħli nistudja l-effett ta' teknoloġija u l-effett tagħha u qed jiġri fuqna l-koll, inkluż fuq it-tfal, loġikament. Fadli, sa ċertu punt għandi ħanuża kelma bl-Ingliż, insights dwar il-mod kif qed jipproċessaw it-tfal. Dik
hija vantaġġ għalija bħala kittieb fid-dinja tal-lum. It-tieni hija li jien naħseb jien bqajt tifel żgħir. Jiena stess personalment, meta niġi biex nikteb għat-tfal, ma naħsibx aktar bħala raġel ta' 63 sena illi xogħol huwa jgħallem l-università, eċetera. Imma attwalment ngħid ara, jien kieku kelli 10 snin, 11 sena. Kif naħseb? Proset. U ovvjament toqgħod attent għat-terminoloġija, toqgħod attent għall-lingwaġġ, tuża kliem li qed jintuża bħalissa u hemmhekk forsi fejn falli ftit. Għaliex ma nafx daqshekk dik id-dinja, it-tfal tiegħi kibru issa wkoll. Fejn qabel kont ċerti kotba li kont ktibt meta t-tfal kienu żgħar, it-tfal tiegħi stess kienu l-protagonisti għax stajt nara kienu għaddej. Issa le, issa l-osservazzjoni tiegħi biss tista' tgħinni f'dik il-ħaġa. Imma kienet importanti ħafna għalija. Fatt fl-ewwel wieħed in-narratriċi hija tifla. Ħaġa oħra li mhix daqshekk komuni. Tifla brava, intelligenti, kapaċi, kienet jidħolvi il-problema. U fit-tieni wieħed huwa tifel li huwa ħabib tagħha. Imma li wkoll ma ngħidix li imkien, imma fil-mod kif jitkellem, eċċetera, tinduna li hemm ċerti affarijiet, ta' finti, speċi, nisimgħu ħafna fuq ADHD u hekk dal-aħħar. Mela. U hekk. Imma ma ngħidhom kien, sempliċement, u dek huma traits li jgħinuh fil-fatt isolvi l-problemi kollha li jinqalgħu meta jispiċċa d-dinja assedjata mill-aljeni. Ġi hemm element ta' sorpriża u għal minu tajjeb li qed tgħid. Huwa mirat, jisu normalment ngħidu bejn 9 u 13 sena l-iktar. Imma jiena naf pereżempju kitbu li ruxmata parents raħ diġà. Jiena mejta biex naqra. Marija Santi kemm tajjeb. Jiena mejta biex naqra. Jiena l-idea hija din. Dejjem hemm elementi ta' wiex wieħed jitgħallem fih, eċetera. Imma l-iktar ħaġa importanti għalija li min jaqra jieħu gost jaqrah. Mhux dik. Dik. Dik hija s-sigrit ta' kollox fil-verità fil-qari. U ħadd gost anke meta t-tfal reaġixxew għall-ewwel wieħed. Tarombo, kemm ħadd gost inkellimhom. Jien rali mur fl-iskejjel meta jgħid jitolbuni biex immur għax m'għandix ħin. Imma ġieli darba fil naċċetta. U kieku taf it-tfal dawk hekk 11-13 sena kif jidħlu fih. U fil-qalba għadju jisaqsuni hekk u għaxem fekruna wkoll. U din fekruna għadju titkellem ma' nies biss meta jkun qed jaqbżu minn dimensjoni għall-oħra pereżempju. Imma l-professur dejjem, hija l-iktar persuna intelligenti fil- Aħna promovejna ħafna l-qari kemm stajna speċjalment f'din l-aħħar sena fil-pandemija għaliex peress li kulħadd daħal iktar fit-teknoloġija naħseb anke inti jiena spiċċajt nuża t-teknoloġija iktar biex nankun naf x'qed jiġri mingħajr ma trid għadni iktar id-dar allura tidħol. Imma mbagħad promovejna kemm nistgħu l-qari. Perfett taf x'għamilt jiena kleru. Ktieb, irrealizzajt li t-tfal maqfulin id-dar. U li jekk jaqraw u nixtieqhom jaqraw, m'għandhomx kotba li jirriflettu s-sitwazzjoni tagħhom. Allura ktieb, appuntu fuq dik il-ħaġa. Dom ġimgħa u nofs nikbu, mhux wisq. Penġejtu, eċetera, u deċidejt illi biex da joħroġ fil-ħin xi tfal ikun jistgħu jaqraw. Sewwa, puntu, użajt it-teknoloġija. Fajtu online u kuntent ħafna x'intoġob u xteret u kulħadd ma li hawn tifel u tifla u u missier ta' dawk it-tfal li ma qrawx hawn Malta. Ma taqilbtu għall-Ingliż u mbagħad attwalment ikkraxxa l-website. 1000 gigabytes. Għaliex spiċċa fuq il-listi ta' New York Educational x'ismu Department affarijiet bħal daw. Wadi it-teknoloġija. U l-professur Asfur huwa speċi kontinwazzjoni ta' dik l-atmosfera ta' illi qegħdin ngħixu ġo żminijiet uniċi. Allura ħaġa tajba li taqra fuq affarijiet uniċi. Proset. Ħafna vera grazzi vera ħadd peċi illi ġejt. Nassigurak li ħadd gost immens klier. Vera grazzi. Aħna ħan nintellaw iktar informazzjoni anke fuq dawn iż-żewġ kodba bħas-soltu ħana dejjem inħeġġu kemm nistgħu biex intom tħeġġu l-tfal tagħkom u huma sors ta' bonding ngħidilha bl-Ingliż ħanajdilkom imma tistgħu tiddiskutu x'qed jiġri, tistaqsuhom, nippruvaw insibu kemm nistgħu aħna permezz tal-qari. Modi ta' kif ikonna komunikazzjoni tat-tfal. Importanti klier dik, importanti ħafna. U jiena għalhekk sibt li pereżempju ħafna drabi il-ġenituri jaqraw il-ktieb qabel ma jaqraw it-tfal. Il-problema li kelli li naf żgur li talaqas 3 studjar fejn kien hemm ġlieda kbira bejn it-tifel u l-omm. Għaliex l-omm li taqra hi u t-tifel jaqra hu. Jiena nkunu ngħidu għada li jekk jaqraw l-ewwel żewġ faċċati it-tfal ħajnqabdu. Dik. U jibqgħu jaqraw tibżax il-nofsa Proset. Jiena ngħidlek fuqu żgur għax ħanaqra żgur għax għandi wkoll.
taf il-kummenti tiegħek napprezzhom dejjem. Naf. U anzi nifaħħom nittamaw ikun hemm it-tielet ktieb dawk il-kummenti li nirċievi dejjem jidħlu ġo fihom. Proset, grazzi ħafna, proset ħafna, sejrek, għax jiena dejjem kif għatlek insegwi, kunu pjaċir ħafna, tatin ħafna pożittività u jiena dik li nagħmel illi insegwi minnu pożittiv kemm nista' f'din il-ħajja. Jiġri fid-dinja fl-aħħar mill-aħħar tħoss kemm tħoss u tweġġa kemm tweġġa. Jekk inti ma tippruvax illi toħroġ minn ġol fostqa, ħadd teħel hemmhekk. Daqsekku. Feature żgħir u iktar mistiedna Pawmana.